Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Għaw fej qegħdin Kiet? Mela qegħdin wiet il-għasel. Wiet il-għasel. Il-wiet tal-Mosta, qegħdin taħt il-bridge. Hawnhekk hawn ħafna stejjer. Ovvjament għal min qatt ma semma bejjem dik l-istorja ta' dik it-tifla. Propjament wiet l-Isperanza jiġi ma connected ma' tal-leġenda tal-Isperanza. Eżatt, il-leġenda tal-Isperanza li kien hemm tifla jew tfajla li bdew jiġru warajha xi furbani u biex taħrab minnhom daħlet ġo grotta. U meta l-furbani raw il-grotta qalu ma jistax ikun daħlet hawn għax kien hemm maqbuta fl-entratura kbira u dit-tifla salvat għax ovvjament ma daħlux hemmhekk. Di għalkemm hija leġenda jiena tqanqal li ċertu interess ma ħanajdilkom għalfejn. Għax l-maqbuta ma jistax ikun saret f'daqshekk temp qasir. Sewa. Issa, l-istorja li qrajt jiena u qalu ili wkoll li fin-1997 kien hawn exercise minn xi grupp ta' nies illi salvaw in-nies, jiġifieri qegħdin jagħmlu eżerċizzju biex isalvaw in-nies u kellhom simulation qabdu tnejn min-nies jiddenlu mal-pont dik kif nafajjin l-istorja sa jista' jkun mhix eżatta. U daw kellhom tawhom ħin tawhom 3 kwarti biex jistaħbew ġo dal-wiet u ma jinżlu grupp ta' 7 min-nies biex isalvawhom. U li ġara meta ġew biex jieħdu l-permess marru l-assa u l-assa kien hemm xi ħadd qallhom isma' qallhom hawnhekk, qallhom oqgħdu attenti, qallhom għax darba qallhom kellna każ illi konna qegħdin hemm isfel u bdejna naraw ħafna affarijiet strambi bħal ishom dellijiet jimxi minn hemm u minn hawn insomma.
U daw insomma għallu jiena għallu kont pulizija wkoll għallu bħal speċi għallu għandna esperjenza, għallu aħna kollha għax l-ewwel ħaġa li saqsija l-pulizija għallu ħajkolkom xi tfal magħkom u da għallu kollha minn 18 fuq. U da bażikament li ġara meta niżlu hawnhekk bdew ifittxu l daw in-nies li għatta parsi ġralhom xi ħaġa jew intilfu jew weġġew. U l-ewwel ma bdew jesperjenzaw bdew jaraw ishom dellijiet kbar għallek mhux ta' bniedem, għallek del kbir. Tiela ma dal-bridge li fil-fatt ħasbuhom soldati. Imma tant bdew jitilgħu b'ħeffa kbira dawn id-dellijiet u dellijiet skuri illi ma stawx kienu ġas dellijiet pereżempju ta' karozzi. Issa rajtajd li ma jistax ikun del ta' siġra, iwa jista' jkunu wkoll. Imma da li ġaralhom dal-grupp ta' 7 min nies, meta kienu qegħdin hawn isfel, meta ġew biex jitilgħu il fuq, meta sabu l-ewwel persuna, kellhom dil-persuna ġol istretcher. U dil-persuna kienet tiżen pereżempju so much kilos, sewwa. Di f'daqqa waħda din l-istretcher tqalet ħafna. U bdew jgħidu qalu da ġara kif l-istretcher tqalet. Kien hemm mara fil-grupp magħhom u żelqet, jiġifieri kienet qiegħda fuq wara u żelqet, u di ovvjament bdiet tgħidilhom isma' weġġajt aw speċi rwejt saqajja, speċi stennewni, u daw għalkemm kienu qegħdin viċin tagħha x'dan ma kinux il-bot minn xulxin. Dan ma bdewx jisimgħuha, ġifieri di bdiet bil-garġi kollu ġifieri tajjeb u twerzaq, u ma bqgħux jisimgħuha. Li ġaralhom ukoll kellhom il-radios, il-walkie-talkies, u kif waslu hawn isfel, il-batteries tagħhom daw letteralment xejn spiċċalhom, bdew jixgħalu bl-aħmar. Li mbagħad meta talgħu lejn il-karozzi, il-walkie-talkies ġew jaħdmu tajjeb, ġifieri ma kienx hemm fadali. Alla qisu li ġara kien hawn qisu xi time warp. Jien dik it-teorija tiegħi għalfejn bdejt dik l-istorja tal-aqbuta. Li qisu hawnhekk hawn xi time warp. Hawnhekk hawn qisu bħal meta inti tidħol ġo Babil. Sewwa? Issa tajli ħan esperjenza aħna, ma nafx. Jien l-ewwel ħaġa li għamilt kif tafu qabel ma nżilna hawnhekk qabel ma qbadna t-taraġ, ħadd screenshot tal-mobile. Tajli għaliex. Il-ħin huwa 2050. Sewwa, dak il-ħin aħna u niżlin. Allura hekk jien għandi ħin eżatt ta' x'ħin bdejna din il-mixja. Sa jekk nesperjenzaw xi time warp aħna inkunu nafu. Għax daw li ġaralhom dan il-grupp illi suppost kellha toħdilhom dil-eżerċizzju ammont ta' ħin, ma nafx pereżempju siegħa. Imma li ġara jekk suppost saru s-7 ta' flaxija, daw meta telgħu ħdejn il-karozzi sabu li kienu d-9 U bdew jgħidu kif jista' jkun aħna ħadna dal-ħin kollu. Fimt li kien hemm min anki kellu impenji oħrajn għal kif jista' jkun għal jiena fil-li hemm isfel kont is-7 fil-li issa saru d-9 ta' flaxija. Apparti minn hekk it-trekkjajt bil-GPS il-mixja tagħna wkoll. Ħalli nkunu nafu jekk jiġri xi ħaġa, fim din hija xi ħaġa li anki fl-ufoloġija daw li jgħidu li jiġu abducted, ġeneralment isibu dak li jgħidulu missing time. Eżatt ikun hemm dak il-time warp. U aħna ħanippruvaw ħanaraw jekk jiġri xi ħaġa lilna wkoll. Ma introduċejniex il-minna magħna llejla. Fidejk. Mela, ejdinna naqra. Mela, Charles jiena. Għandna lil-Charles. Għal min jaf li ta' klassi li jiena u Koni, il-film tiegħi. Jiena Koni. Dilettanti tal-paranormal investigation u hekk. U kif qed jgħid sewtit jiena naraw forsi ninvestigaw xi ħaġa. U Koni kienet qed tgħidli l-ewwel darba li nżilt L-ewwel darba hawnhekk. li nżilt, iva qatt ma nżilt. Avolja fid-dlam, imma bit-torċ stajt nara huwa post meravigljuż. Vera u sabiħ, ħafna. Tal-ġen. Hekk tapprezza il-blat u il-vegetation illi hawn vera fid-dlam, imma bit-torċ stajt napprezza li huwa post sabiħ ħafna. Min l-aħħar li ġejtaw ġifieri snin ilu. Nimmaġinak tinżel fil-ħodu u iktar tapprezza fid-dawlu, tkun tista' U inti Charles, ġieli nżilta isfel? Ija, għefni, ħanibdow minnek, jena kont fil-forensika, meta kont polizija, u ġieli hawnhekk kienu jkun hawn każijiet sfortunati u kienu niġu ninvestigaw dawn il-każijiet sfortunati. Ġifieri l-aħħar li kontaw fuq xogħol. Ija, snin kbar ilu ta' ġifieri. Right. U naraw ninvestigaw xi ħaġa paranormali.
Jiġifieri hemmhekk hemm knisja. Ejja, ma kemm kappella. Alright. Dika jgħidu Għax hawn- l-kappella ta' San Pawl. L-Eremit, dik il-leġenda oħra tal-Eremit. Ija. Minn għalija kienet Dik ma nafx għara strina interessanti qiegħda dik. In-nies tal-villaġġ kienu qed jgħixu ħajja mhux kif toġob il-Alla u kien ġie eremitaw Ġie eremitaw. u kien speċi jgħidulhom qatt ma ta' kasu. Minn għalija għax hemm iktar minn verżjoni waħda minnhom kien għax ixtaħawada ma xi oħra ma kien tant xorob ilma illi kien miet bħabba li xorob ħafna ilma. Xi ħaġa kienet minn għalija. Jekk tixrob ħafna ilma. Żgur, Anke hawn kif każijiet ta' ħafna veru, ġifieri. mela. L-ossiġnu- Minix ċerta ma xed inħawada jinżel ma' minn moħħok. oħra. Dak hawn. Issa nerġa' nfittixha dik Sejna il-leġenda. fidejja x'tajba hawnhekk hija. għandi żewġ biċċi ta' apparat. Dan jgħidula tri-field meter. Tri-field meter. Sewwa. U xi jaqbad dak. Da bażikament EMF, radiation, temperatura. Ġifieri electromagnetic frequency. Hija electromagnetic frequencies ukoll. U dan huwa dak il-famuż skejtometer jew EMF meter li huwa l-istess ħaġa bħal data li għalfejn użatnej. Nużatnej l-ewwel net ħallejna nagħmel konferma ta' dak li jkun qed jiġri. Issa xi ħaġa tal-iskantament dan qed jixal fuq l-aħmar. Da mhux qed jaqbad xejn hawnhekk, s'issa ħanajtek. Issa li ħanagħmel. Jfissru l-kuluri. Mela dan iktar ma jitla fuq l-aħmar iktar hawn Magnetizmu. eżatt hawn electromagnetic field. Magnetizmu. Sewwa. Saħna tinsix hawnhekk hawn L-ilma l-ilma u aħna wkoll. komposti mill-ilma. Aħna komposti mill-ilma wkoll, jiġifieri jista' jkun hawnhekk hawn xi 5G tower ukoll, jista' jkun hawn xi elettriku, pereżempju il-kameras, fimt mobiles fuqna. Jekk pereżempju jiena nagħmlu mal-mobile da jaf jexal, jekk speċjalment jekk nirċievi telefonata, messaġġ jew whatever, dak ħajjexal. Ġie da it's not real science, sewwa. Issa li ħanagħmel jien ħanagħti wieħed f'idejk. U wieħed f'idejk. U nibdew nagħmlu l-proċedura tas-soltu jew nibdew insaqsu li jiena ma toġobniex imma hija parti mill-esperiment ħajtu hekk. Qed jixal aħdar Jexal aħdar normali ngħidlek. tajjeb. u ġie amber f'daqqa waħda. Jien l ħaġa li għamilt hija rajt illi jekk hawn xi anomalija kif bdejt ngħid l-ewwel pereżempju xi electrical naf power, pereżempju power lines jew xi ħaġa, da ovvjament ħajaqbadhom dawk l-affarijiet. Però milli jidher ma' xejn. Issa sakemm kont qed impalla qabad jexal, ma nafx waħda. Issa fejn beda jixal l-awdjo. Hawnhekk, hawn. Fidi, Hawnhekk, pereżempju hawnhekk. kif kien fidi, hawn hekk kif battu fidi jien, da qabad jexal aħmar hawn. Jien mhux għax saqt lejl hemmhekk biex nifhem. Le. Prover saqlem. Tara hemmhekk hemm il-mikrofon qed jaqbad ukoll 360 degrees. Ġifieri jekk nisimgħu xi ħaġa. Ma nafx jekk hux Mirko qed jista' jiffoka. Nimxu biċċa hawnhekk, mhux minn fuq iktar, u attent hawnhekk qed jixal ħafna tara hawnhekk. Sa jista' jkun għax hemm forsi l-ilma. Jista' jkun. Però ġeneralment l-ilma jekk ikun għaddej pereżempju minn ġo xi kanen tal-ħadid. Mela jekk tiddu saqsu xi ħaġa. Jekk taw xi ħaġa trid tikkomunika magħna pereżempju. Tuża dal-apparat Hawnhekk xela ħamar issa. jiexal. Għaw xi ħaġa trid tikkomunika magħna xi entità. Jista' jkun forsi għax qiegħed viċin tal-kamera. Il-fatt taraħ kif rasaq lura Mirko, intefa'. Jena ġew nagħmlu l-esperiment, tersaq viċin ta' Mirko. Għal issa idi viċin. Le, mhux daqshekk. Nek le. Jiġi over. Soqgħod attent meta nimxi blura ħares lura. Mala mela, Qiegħed fit-telf. Dejjem ħares l-isfel. mala mela. Però esu localized. Dejden naħat tara, localized daw. Hawnhekk. Nafx jekk xi tidher minn hemm bħalissa qiegħed nisfi. Għaw xi ħaġa trid tikkomunika magħna. Tidoq tiegħek ukoll. Okay. Dak huwa tri-field meter. Mela tri-field meter qed jaqbad xi ħaġa.
Kif tista' distingwi minn electromagnetic waves? Ma tistax. Jerġa'. Għax inti fil-verità dan huwa tinsiex repurposed dan l-apparat. Aħna hawnhekk kull manna EMF meter li jintuża ġifieri f'affarijiet oħra. Imma dawk li jistejħu ghost hunters, li aħna ma naqblux mat-terminoloġija ghost hunting sewa. Esperimenti hawnhekk. Aħna din nużaw l-odda li jużaw huma biex naraw hekk jiġri xi ħaġa. Għal kull fini ta' minn qed jarana, aħna mhux qed nagħmlu xi show, tifhem, we're just conducting an experiment. Eżattu. Kurzita, esperiment. Tajjeb ngħidu li s'issa kemm ilna morru qatt ma qati doqda. Vera, qed ngħid. Imma tinsiex ħankunu xettiċi hawnhekk hawn l-ilma. Mhux hekk hawnhekk hawn ħafna. Issa t-temperatura kienet 15. Issa qiegħda 17 it-temperatura. Supposti kemm xi ħaġa tinżel mhux titla'. Mhux bil-fors Charles ta' hemm stejjer ta' iħossu sħanat pereżempju. Il-biċċa kbira vera kif qed tgħid inti jħossu kesħa. Fil-fatt dik l-istorja li semmejtilkom l-ewwel kien hemm grupp ieħor ta' nies illi meta niżlu kif ġew biex jaqsmu minn dan taħt dan il-bridge. Skont l-istorja tgħidlek illi ħassew isu bħal ħajt tal-kesħa li laqas ħallihom jgħaddu. Llum ma nistgħux nagħmlu fil-ladi hawnhekk. Le fl-laditu. Ġifri ma ntikomx pari li timxu hemmhekk għax fil-ladit. Aħna jekk hawn xi ħaġa bir-rispett kollu qed nistaqsu aħna mhux qed nagħmlu xew. Qed nippruvaw nifhmu x'inhu jsir. Jekk ħajqbad koni. Iva. Xi ħadd irid jgħidilna xi ħaġa. Bir-rispett kollu jekk trid nixtieq nagħmlu kuntatt jekk hawn xi ħadd. Turija ta' rispett dejjem. Jekk jogħġbok. Sissa ġi waqaf ara mhux qed titeppek iktar. Dak li tisfalda jgħid imma. Xi tfisser hija xi ma. Kostanti. Qed isib xi tip ta' EMF qed isib żgur. Xi forma ta' anomalija hawn. Sa mhix ġejja ma nafux imma. Jiena qed inkun xettiku qed nissuspetta fl-ilma. Tista' tkun xi ħaġa environmental u. Issa pereżempju eżatt, anke l-ġebel qed radiate ukoll. Aħna kif qed ngħidu nirrepeti għall-aħħar darba mhux qed nagħmlu xew qed nagħmlu esperimenti. Jekk tipparteċipa xi ħadd xi entità jekk trid. Għare ħansaqsu mistoqsijiet diretti. Jekk hawn xi entità hawn il-K2 meter dal-biċċa apparat li għandu f'idejh Charles. Ixħalunna fuq l-aħmar. Warina li tikkomunika magħna. Mhux ħaniċċaqlaq ħana hekk. Klipa jien bħusku. Forsi xi entità tikkomunika mal-mikrofon li għandna hawnhekk. Forsi naqbdu xi leħen. Xal aħmar issa. Torina li qiegħed hawnhekk. Nifhem tal-li forsi minn għajna qed nitbelħu, però nista' ngħid fatt li għaddejt minnu jiena ma dik kienet qed tmut mill-isptar. Kienet qed tintilef minn sensija. U taf inti jagħmlu griżma tal-morda dik xedu. U qabel ma ġie l-qassis idur magħha bdiet tgħid li tara l-omm ma sejħilha. U lill-missieri ġifieri raġel Tommi biex nifhmu missieri. U bdiet ġejja u sejra. Ovvjament jiena s'issa għadni ma ddirx minn dak il-proċess ma nafx, allura ma nistax imeri qed ngħidlek il-fatti kif ġraw, kif nafhom jien u llum il-ġurnata hija li mietu ukoll. At a point in time dik tara nies kollha jduru magħha bdiet tkeċċihom lhem għadilhom ma rridkomx l-awlilkom. U ħaġa tal-iskantament issa smani jekk trid wemmen bil-fors kif ġie l-qassis hawn jagħmel il-griżma straħet ma bdiex tarhom iktar. Meta badati dak ġifieri
waħda minnhom mill-esperjenza paranormali tiegħi. Esperjenza oħra kienet meta jien kont klos ħafna ma' missieri. Meta mit missieri, minn għalija dik il-lejl stess kont ħlom bih. U ħlom rajtu sabiħ hekk u mit ta' xi 64, 65, insejt ta' dik l-età. Imma jien ngħidlek iktar kienet viżjoni mill-ħolma. Rajtu isu bħal hekk jank kif naqbad ngħid. Isu rasuh radjazzjoni ħirġa minnu, ġoġ nin sabiħ. U ġi jekk ferħan rajtu ħafna, għalli tiġi miegħi. U għatlu mhux xorta jiena niġi miegħek, għalli le mur lura mhux għalissa tiġix. Sa dawet ngħidlek affarijiet li għaddejt minnhom jiena, di esperjenza personali, nista' nifhem li biex forsi temmen, imma hekk kif il-fatt magħruf għalija dak. Hemm ħafna stejjer ta' dat tip. Għalhekk qed ngħid li aħna mhux qed nagħmlu show, bniedem kuljus, nix nkunna fil-verità. Però di mhux qed ninċaqlaq u t-tixal nkollu. Fuq l-hemm. Pereżempju darba provajt anki bir-remote control ta' karozza. Hekk s'issa remote control mhux qed nafasa. Kif nafasa? Pereżempju llum mhux qed jixal. Is-soltu meta nafasa jixal. Għal-benefiċċju ta' min qed jarana qed inkunu ħafna xettiċi aħna. Mhux qed nagħmlu dak it-tip ta' ghost hunt biex nimpressjonaw in-nies. Sfortunatament Charles il-kelma il-terminoloġija hija ghost hunt. Biex jifhmuna. Tersaqx lura x'qed titkellem. Orrajt. Raġa ta' kwani. Però aħna ngħidu la ghost hunt għax ovvjament in-nies hekk jifhmu. Eżatt, għal dik il-fini. Le din niċċalenġjaw l-ebda x'ina orrejt jiena xettiku ħafna nemmen li jeżistu entitajiet oħra. M'għandix dubju anzi mhux nemmen. Però mbagħad l-idea tiegħi fuq għad il-biċċa xogħol ma nemmenx illi jkunu werwieħ ta' nies illi mietu. Jiena dik ma nistax naċċettaha. Fim tal-ħafna raġunijiet. Waħda minnhom bħalma dejjem minħobb ngħidu inti jekk il-bniedem għandu r-ruħ li nemmen li għandu ruħ. Għaliex jidher bil-ħwejjeġ. Il-ħwejjeġ għandhom ir-ruħ dik waħda. Issa, it-tieni punt ħanitkellmu jekk hemm Alla benevolenti hemmhekk u lil-uliedu u lill-bnedmin iħobbhom. Ruħ ħajħalliha tiġri mad-dinja unrested. Fim dik oħra pereżempju, xi ħaġa li jiena ma nistax inniżżilha. Ma ħadd ma jafx x'inhi ruħ anyway. Le ħadd ma jaf x'inhi ruħ. Approssimattiv hija tip ta' enerġija. Enerġija. Mhux ir-reliġjon ma tidħol fiha di. Nipprova ngħid illi jien ma nemminx illi laqqas il-bniedem ġo fih għandu r-ruħ, jien ngħidlek li r-ruħ iktar qiegħda barra. Jista' jkun ukoll. Barra, jisek għattajt għandek pool kbir ta' consciousness hemm barra. U aħna hawnhekk qegħdin. Jien qed ngħix ir-realtà tiegħi, inti qed tgħix ir-realtà tiegħek, ma fil-verità aħna qegħdin x'imkien ieħor. Dan huwa ġast manifestazzjoni fiżika tar-ruħ. U meta hemm ħaġa oħra, la mhux kulħadd l-istess. ċertu nies they can channel. ċertu nies le. Dak titwiled bih dak id-donja le. Nemmen illi hawn nies illi jkunu mediums, pereżempju għalhekk jisimhom medium għax medium x'inhu? Medium radio huwa medium, television huwa medium. L-inti ma jfissirx l-istazzjonijiet. Inti m'intix taqbadhom kollha. L-istazzjonijiet hemmhekk qegħdin inti għax qiegħed ittjunjat fuq frekwenza waħda fuq channel wieħed. Issa, minnu medium, dak li ngħidulu medium aħna, jista' jkun illi hu l-ħin kollu ttjunjat fuq dik il-channel, fuq dak il-frekwenza, allura jara u jesperjenza l-affarijiet. Dak jista' jkun konflitt ta' parallel universes ukoll jista' jkun. Provata ġifieri di, mhux qed ngħidu ċoċati. Ekku. Aħna bħalissa qegħdin fit-tielet dimensjoni. Pereżempju dik illi għattilkom l-ewwel illi jien qed ngħix ir-realtà tiegħi. Ħanimxi biċ-ċannel fuq. Jiena naħseb ovvjament, ma nistax ngħid illi nemmena, ma naħseb illi peress li jien qed ngħix ir-realtà tiegħi lilkom qed nimmaġinakom, lilkom qed nimmanifestakom, però inti qed tagħmel l-istess ħaġa x'qed tara lili. Għax qed x'naħseb li jiġri. Naħseb illi jien qed ngħix ġo dimensjoni għalija u inti qed tgħix ġo dimensjoni għalik. Allura qisu jiena projection jew inti projection minn dimensjoni oħra. Ma nafx dan huma kollha teoriji li
Għat m'għandniex risposti għalihom. Issa fejn jidħlu daw l-affarijiet ta' ghost hunts u hekk. Orrejt, aħna nafu vera li hemm preżenzi ma tistax tispjeghom. Affarijiet paranormali jiena stess f'ħajti esperjenzajt ukoll. Però li naqbad u ngħid isma' dawk huma erwieħ ta' nies illi mietu, naħseb inkun vera ħajtek arroganti biex ngħidha dik il-kelma. Jew preżuntus. Jew preżuntus, eżatt. Nipprovaw nagħmlu esperimenti ieħor. Nistaqsu mistoqsijiet. Mhux qed niċċelinġjaw l-entitajiet jew l-ispirti, ġast qegħdin nistaqsu. Bir-rispett kollu dejjem. Għal saħħa tal-esperiment. Jekk hawn xi ħaġa hawnhekk preżenti u tixtieq tikkomunika magħna. Għandna dan l-apparat. Ixalu. Ħalli naraw illi vera qegħdin hawn. Hawn xi spirtu li jixtieq jikkomunika magħna. Ittina ħint li qiegħed hawn magħna. Jien inħoss enerġiji, jiġifieri inħoss li hawnhekk pereżempju jiena qabbadni ċertu dieqa storrejt forsi għax issuġġestjonat għax naf l-post innifsu x'ġara u x'ma ġarax. Ġifieri jista' jkun forsi jiena suġġestjonat minnha dik il-ħaġa. Però hawnhekk inħoss li m'iniex qiegħed komdu pereżempju. Mhux qed nistħin ngħidha, ġifieri m'iniex qiegħed komdu, mhux qed nibża tagħti m'iniex ħażin. Tkun receptiv inti. Fortunatament minn dawn l-affarijiet ħanajtek ma tantx nibża. Mhux qed ngħidlek li meta ġejt face to face ma' xi ħaġa li ma nistax nispjega ma bżajx ta' ġifieri m'iniex xi cowboy. Bżajt, ħafna bżajt. Però m'iniex ħanoqgħod ngħid isma' le ma mmurx hemmhekk għax nibża li jkun haunted jew hekk. Jiena bħala vibe hawnhekk. Normali tinħossu. Vera? Kif qed tħossukom intom? Leħin nifhimni. Għaw ċertu paċi. Paċi jiena kieku niddiskrivja. Għaw sereni, jiena tinħossni serena. Jiena l-istess. Jien le. Il-problema tiegħi jien kompromiss. Inti suġġestjonat bħali, jew? Jiena bħala analiża tinħossni tajba. Qed inħoss il-post hekk. Il-karriera tiegħi fil-forensik ma każi ta' mhux il-qajt bosta Meraviljajt mhux ħan impressjonaw. sabiħ. Anka Lezem kun ħafna l-istruttura. xettiku, però hawnhekk ġiex il-ħin kollu. U qed nipprova nersaq il-bot minnkom u xorta kieħel. Li jenaw, pereżempju, ma nafx kif impoġġiha fi kliem. Imma li nħoss qisu xi ħaġa tbaqbaq ġo fija iżda kif ħanaqbad ngħidilek. Bl-Ingliż ngħidula tkun uneasy, fimtik naqra. Ma tkunx f'siktek sew. Isni pereżempju forsi ħanati eżempju ikraħ, forsi ħanati eżempju ikraħ ta' bħal meta qisek qed tistenna xi ħaġa. Anzjuż, għandi ċertu anxiety. So hemm ċertu anticipation kważi. ċertu anxiety jekk dik il-kelma. Jista' jkun qed separa l-universe jew naf dimension oħra u hemm xi ħaġa atmospheric u jaħbtu ma' xulxin. U aħna tifsix aħna b'frekwenza kollox. U tinserta dak il-mument tajjeb at that point in time li naraw l-xulxin. Jiena nemmen ukoll li iktar ma tibża iktar jimmanifesta normal. Pereżempju bħalissa għandna żewġ tnejli huma din jiġalu. U aħna klabna permess jekk hawn xi entità tikkomunika magħna. Tridna hawnhekk? Forsi tixalli dan l-aħmar? Jekk tridna hawnhekk ixal aħmar. Tridna nitilqu? Iktar ħajt bil-kontra, jekk tridna nitilqu xal aħmar. Jekk forsi, dak xi jismu dak il-meter? Trifield. Insomma, da mhux ħajkun jafu x'inhu Trifield. Le, mhux hekk fimna ma nafux. Le, xek fil-każ jekk ma rridunix. Jekk ħana ġen nistaqsi. Però li qed ninnota hija li meta tjexal tiegħek
fuq l-aħmar, dak qed idoq. Le palissa jaqblu ħafna. Jimmadna ma nistax nifhem, jekk ma tridunix ixar aħmar imorru l-in. Ma rridun dejqu l-ħadd. Sissa mhux ixar aħmar. U issa smajt anki il-radiation meter idoq. Ejwa. Għaw xi ħaġa tikkomunika magħna. Urina l-qiegħed hawn. Jiex għal-qiegħed. Jiex għal-aħmar qiegħed. Jien għamlu mistoqsija oħra. Tixgħalx dan, ixgħal ieħor issa. Jekk hawn xi ħaġa. Ixgħal da l-apparat. Urina fuq dan issa. Dejjem bir-rispett kollu jekk trid tikkomunika. Mhux hekk. Reċenti iltqajt ma' persuna, nsellimlu minn hawnhekk. Illi ġab xi nies miegħu. Daw grupp barranin, għandu kont 3 kienu, xamani. U bdew jagħmlu ritual bil-shamanic drum, kienu ġo xi jar, ma nafx li wieħed hu. Dukun minix ċerta kux għallix on the right jew on the left, insomma. U għalli li bdew jaraw, jisom orbs, jiexalu. U meta saqsejtu għatlu kif kienu daw l-orbs, għalli kienu ħodor. L-ewwel mistoqsija ta' xettiku ħanajtek, kienet għatlu jistajkum dej tara għajxajn ta' annimali, ġrieden, ta' tes, whatever. Għalli li ta' għalli bdew itiru għalli inarja kienu. Mbagħad ovvjament il-mistoqsija l-oħra hija jista' jkunu fireflies. Ma skontu għalli kienu naqra kbar, għalli ġifiri għalli bdew jersqu viċin tagħna. Interessanti wkoll ħafna, ma laqas nafx naqbad ngħid fuqha u fimt. Aħna s'issa hawnhekk ma aħna naraw xejn li ngħidulu stramp anomalu, pereżempju dawk ix-shadows illi qalu li raw. S'issa għadna ma sperjanzinihomx aħna. Jien joġobni kif jidwi l-vuċi, kif tidwi. Tibda tisimak titkellem minna u bat tibda tisma' l-eku ġej minn x'imkien ieħor. U l-lejl pjuttost imdewwal, għamin. Għax il-qamar kbir. M'għandniex diffikultà li naraw il-xuxin. Le, vera. U l-qamar fuq rasna qiegħed, ġifieri qastajt motti bil-bridġ. Titqis mawx torċis, kull unika ħaġa li għandna hija l-kamera, ġifieri mawx dawl ieħor. Qed nuża dawl aħmar hawnhekk, wan Tajba x'anke ħabba. biex ma ntellifx il-kamera u hekk. U apparti minn hekk, dawl aħmar ħajtek huwa aktar fejnt biex jidher. Għana kollu iġa l-aħmar. Tiegħi waqaf is-Sara. Għati xogħol aħmar ara. Hemm xi ħaġa li tixtieq tgħidilna u xi ħadd li jixtieq jikkomunika. B'daqqa waħda tella 35 kif spiċċajt il-kelma. Kif jippik jgħidoq. Ta' ċalsi xogħol aħmar qiegħed. Aħna Sa dak qegħdin batteries nagħmlu ġodda. esperiment. Għalek il-betteri da għastiet. Batteries ġodda għandu dak. Ġifieri ma tajtx forsi qed jixgħol aħmar. Da ma tafx kif jagħmel malfunction pereżempju. Jibda jxogħol low voltage u. Issa, ħan ixgħal il-night vision kamera ħalli jkollna footage żgħir bin-night vision ukoll.
dik it-teorija tiegħi li viċin il-bridge tibni. Speaking hawnhekk. Għax jiena tħanaqaf nitkellem u jekk l-entità trid titkellem hi. Saħan nistgħu nifhmu biss jekk int qed titkellem billi tixellimna dawn. Hija mhux ħanifhmu. Dejjem jekk trid. Kenna ħafna moviment qawwi fuq iż-żewġ. Bdejt nistaqsi jekk. Iva, tant li għamel ir-recorder hawnhekk. Aħna ma nistgħux nisimgħu, mhux ħa nisimgħu l-frekwenza tiegħek. Napprezza jekk. Mela, għajn saqsu mistoqsija oħra. Għaw xaħat minna li ma tidniex inkunu għaw. Ma kif ħadd U biex tikkomunika, irridu nersqu l-bot. Iva. Ma minnu da xaħat li ma jrid ixaw. Dik il-problema. Forsi set nasumi li jiena. Mela l-ewwel saqsejt, ħani qaf nitkellem ħa titkellem inti. Mhux inti rrid qed ngħid jekk hawn xi entità waqaf. Waqfu. U sajtlu biex nifmek. Jekk trid nerġa' nitkellem irġa' ixal, fil-fatt trid jerġa' ixal. Tara? X'ismu radiation għalija ħafna. Ħafna. Allura dak xi jfisser? Fittex tiela. Mela, inti kemm qed tagħmel tirranja dak meta tmur l-istudios. Aħna biex ngħinu qegħdin, mhux biex bħala kursità wkoll. Lalla 7. Mhux qed nitnejku bħadd. Eċċekkja, meta jkun 0.72 microsievert sara kemmu above average. Dan qed jistaqsini per hour x'inhu? Per hour. Per hour, iwa, above average. Typical natural is 0.05 to 0.2. L-laħwa. So 0.72 is about 3 to 10 times higher. Nikkonkludi li jekk l-entità tikkomunika suppost kif tirranja dak li isma' xi ħaġa. Jekk kien żbaljat, jekk b'imod li nista' nifhmu aħna it-tfieħda li qegħdin nżomm jien. Seħux livelli dangerous jew xorta għaw normali. Għalissa 0.23 qiegħed. Tala 0.70 Stja. Jekk titfida, forsi. Jekk short exposure, no. Jistifir long exposure, kapax ikun Qed jgħid living. Ħares, jena kemm nistaqsejt, jekk titfida, nifhmuk, tara? Intefada. Mitfittara. Ġifiri tridna netelqu, jekk iva xalu fuq l-aħmar. Tridna nibqgħu hawn, ġifieri. Hawn preżenza hawnhekk. Rina, biex nifhmu tibtexal fuq l-aħmar. Nipprovaw il-Vox. Mxalda xejn fuq l-aħmar. Nipprovaw il-Vox. Mela, ħanoħroġ il-mobile ieħor. Least favorite tule ġifieri għaddi għajlaj. Ma da mhux għaw, mhuwiex VP tinsiex. Issa tnuża mobile ieħor għax dan mobile bla linja. Dawwa il-mobile li kelli l-antik. Jekk hawn xi ħaġa trid tikkomunika magħna. Uża dal-apparat u kellimna. Inti qed imsakkaraw
Tixtieq titlaq minn hawn? Nistgħu ngħinuk titlaq minn hawn? Biex nifhmuk fuq l-aħmar. Biex għall-aħmar biex nifhmuk. Jalla mhux ħanifhmuk. Jekk hawn xi entità tista' tkellimna? Hawn xi ħaġa hawnhekk? Fuq bir-riħ? Night vision. Alright, kollox waqa. Hawn xi ħaġa tgħidilna xi ħaġa. Tikkomunika magħna. Bl-aħmar biex nifhmu. Napprezza l-effort li qed tagħmel. Ma nafdal mod biss nistgħu nifhmu. Aħmar. Però hawn xi ħaġa tipprova taqleb għall-aħmar. Jekk hawn xi ħaġa tagħmel effett. Issa ġej xi ħaġa. Hawn xi entità tgħidilna xi ħaġa? Waħlet l-diska jisa. Tal-ISIS għalenna. L-ewwel ġoni qal, Ġoni qal. Imma dak issa tkun qed tikkapja ħafna frekwenzi li tkun għadin fl-arja, Daħal jew smajtu. Daqqa waħda qaswa. Filli xej. Point 13. Normali. Da waqaf, ħaw over liħor. Point 13 għadu. Tista' tgħidilna numru bl-Ingliż? Għajdilna numru bl-Ingliż? All right, mela ħana mela easy. Numru mill-1 sa 3. Għajja tisem. Mill-1 sa 3. Numru mill-1 sa 3.
Qatt ma smajtu hekk. Qasira. Numru Għal darba 1 soltu qasira. Rari jgħid kelma. Anka xejn. Jew xej, Jekk jgħid nentuk issa ċans. waqafara. Numru 1 ħanifmu. Charles qed jitolbok tgħidilna numru minn 1 sa 3. Dak bil-Ġermaniż draj, bl-Ingliż għatlek. Jitħaq. Kennen Sie Deutsch? Sprechen Sie Deutsch? Bist du Deutsch? Ich muss eine Antwort haben. Brola qed jgħid issa. Sagen Sie ein Nummern von 1 bis 3. Was? Bl-Ingliż issa. Xi ħaġa bl-Ingliż qal. Bil-Ġermaniż issa. Was war das? U Ġermaniż kien. Jew jixbaħ il-Ġermaniż, ngħidha ma nafx qal. Trid tgħidilna xi ħaġa? Tina kelma ċara. Welcher Monat ist jetzt? Ist es Januar? Għaw xi entità tikkomunika magħna? Uża tal-apparat? Professionals għalinna. Thank you. Thank you. Ġej aħna professionals? Depression. Jiena president, fimtu. Fimtu? The president. The president? Jiena hekk fimtu. The president, fimtu jien. What president? Xi presidentu? Raġa tiela da. Tiela rjuti. Issa 19 jgħat imma daq. 20, 21, 22. Do you speak Maltese? Għaw, isfel-lod ta' ġennu kolla Vera. Interessanti. Do you speak Maltese? F'daqqa waħda qishom l-erba' li huma din jagħmlu moviment. We are taping. Would you like to rest? It's been so long qal. Yes, are you trapped here? Are you trapped here? Would you like to move on? Go to the light. Go to the light. Free yourself. Free. Repeat number 1. Repeat after me. 1. Da mhuwiex EVP. Da mhux iskenja channels. Dan hu isu għandu bħal ħanajtek librerija ġo fih. U kultant jgħid il-klim. Random.
Dar ta' radiation u xej. Tela Mirko Għax raġa. tila, ja? Tela asfar. 5, 52. 4, 55. Bas? 55. U li MF tela u koll emmek. U anki għaw tela. Ara, kollox tela. 58, 59, 60. Jistgħad jgħamma 62 ġi aħmar. Broadcast. 64, L-arja. 65. Sta' jkun, aha. Ejja, bida nieżel. Tila emmek. Communicate. Forse għalem bil-delay. Tila ħafna anki emmek. Ma dat jaqblu n-numri, issa l dak u dak. Would you like to communicate? Għaw xie attività issa f'daqqa wahda. Issu għaw xie attività. Darġa tila. Aħmar. 64. 6, 7. 7, reġa tela 7. 73, 74. 5. Taf xinnu tajt? Betajt l-arriħu. Ux. Tiġor xaħġa arriħu. George Radiation. Kif nejle, jista' jkunu sound waves. Xluna ma kienx riħ. Ma bdix jgħoddaw jitla. Contact. Għaw xaħġa. Għadu għoli, għad. Turina xaħġa. 77, 78. 77. Naqra attività. Taqtanna l-kurzita, jekkaw xaħġa. Rajtu. Ija dak rajtu kif L-ewel kont nżilt ħanajlek, jiena. kont ħanajlek Mirko, dik iġbida. Għax jena ġejt fajt it-torċ fuq, għaw ħazditni. Għadu aħmar ta' dan. Xi forma ta' xaħġa, anomala u smuru. Ija xaħġa. Min jaf xini. Ifem, għawnek għaw l-apparatu għem bizbiss għem bazi tal-militari għemmek. Badna mal-alieni jizu. Issa nizel yellow, jgħat 57. Issa, għedin n-nutaw xaħġa li kif uqom ir-riħ specialment. L-apparat kollu jiexa l-aħmar 78 palissa Tri-field. radiation. il-radiation meter, dak il-ħin kollu jpalla, issa waqaf naqra. Il-battery tal-mobile ta' Mirko li kienet full, nizlet 16-15% kemm qiegħda Mirko. U kemm il-nawnek xi sija u xi ħaġa. Sija, eżatt ngħidilkom. Mobile ġdid, battery ġifieri b'saħħitha. U l-EMF u Tri-field qegħdin jaqblu. Fattara jekk tarawh kif jixol dan fuq l-aħmar, qed idoq dak. Ġifri jekk hawn xi ħadd ikkomunika magħna nirringrazzjawh. Jew nirringrazzjaw. Jew U jitla' nirringrazzjaw. qiegħed, X'reading għandek analyz? Bħalissa low 33. Jgħat low, għarri. Dak jaqbad il-peaks, da jaqbad average. Fiex jgħad batri Mirko? 15? L-apparat qed jimmarka xi ħaġa ngħidilha jiena stramba. Xi ħaġa. Xi ħaġa u issa taf tkun xi ħaġa naturali, ovvjament. Ma għal kull fini tal-idea li nirringrazzjaw jekk kien hawn xi entità komunikat magħna. Is-sinti kol xogħolok ħajjibda issa, tmur fil-studio u tisma' recorder tara qabadni xi ħaġa. Mill-bqija ma nistgħux nispjegaw forsi kienu affarijiet naturali, ma nafux. Eżatt. Jiġri nerġa' ngħid aħna mhux commercial nagħmlu show for the show's sake, sempliċement esperiment.
ħaġa, l-lum kienet ideali. Laħwa. Disrispett lejħat. Ifhem, ma rajna xejn li nistgħu ngħidu. Xek. Anomala, ġifieri ma tistax tgħid li rajna dellijiet jew affarijiet strambi jew xi apparizzjonijiet ma rajna xejn. Imma l-apparat qed jimmarka ngħidlek. Pereżempju, radiation meter tiela hemmhekk. Issa l-K2 meter waqaf kompletament. Dak waqaf ukoll. Fil-qisu telleri tajpalla, fil-li xej. Issa ċans nsaqsu xi ħaġa. Tgħidilna xi ħaġa issa? Qabel ma mmorru? Raġa, jaqblu għattarhom? Iva. Jaqblu. Ġifieri l-equipment xi ħaġa tjaqbad. X'inhi ma Dawna nafx. jirrispondu ħanajdu. Ma l-apparat qed jaqbel. Ġie kemm hawn, kemm hemm qed naqblu. Forsi tgħidilna numru mlu 1 sa 3 ħalli nifhmu li qed tkellimna. Għax mhux ħanifhmu hekk. U dejjem nirringrazzjawk. Temperatura baqgħet l-istess. Bdejna b'15, telat 17, issa qda 16, ġifieri temperatura l-istess. Imma u l-apparat il-ħin kollu ġifieri jixalu t-tlieta li huma flimkien. Xi ħaġa fl-ambjent hawn żgur. X'taħsbu kif kienet illum? Interessanti. Interessanti u eventful. Esperjenza differenti imma pjaċevoli. Hija l-ewwel darba tiegħi imma żgur mhux l-aħħar. Vera ħadd pjaċir. Jiena wkoll ħadd pjaċir. L-atmosfera kienet Kont rilassata u ħafna bidu waħda sal-aħħar. kalma. Jiena iktar ħsibti forsi f'xi waqt ħanibża. Imma laqa xejn inħossni sejf, anzi inħossni tajba. Mill konklusiv ma konkludejna xejn. Fis-sens. Issa kif nerġa' nirrepeti xogħol mirko issa jibda. Biex janalizza. Janalizza. Kultant dawn ikun hawn ċertu peaks li jkun hawn ċertu anomaliji, jekk pereżempju bħal di. Taraħt ippikja, dak pereżempju issa xejn żero għadu. Da hawnhekk qiegħed għoli. Hawnhekk qed jerġa' jitla'. Ma kellna momenti fejn l-erba' apparat. Vera. Da ħajdru ovvjament għal-viewers ħajrawhom daw l-affarijiet li qed ngħidu. It doesn't prove anything, taf il-verità. Għalhekk hekk ma konkludejna xejn. Serit jibda janalizza, mbagħad naraw. Però jekk kellimna xi ħadd nirringrazzjawk. X'taħsbu nagħlqu hawnhekk? Nagħlqu. Nistgħu. Yes.